Il-proġett tat-trasport tal-massa huwa pass tajjeb għal pajjiżna għaliex m'hemmx alternattiva oħra biex jitnaqqas it-traffiku b'mod konkret. Dan kien il-messaġġ li wassal il-perit Konrad Xwiereb li għal dawn l-aħħar snin studja l-possibilità ta' proġett tat-trasport tal-massa fejn qalinna li ħabb jexxir li radin il-proposta fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti ma' Net News Konrad Xwiereb spjegalna li hu beda jagħmel riċerka brabta ma' proġett tat-trasport tal-massa madwar 8 snin ilu u kkonferma li huwa possibbli li ssir l-ewwel linja f'5 snin propju kif qed jgħid Elix Borg. Fil-riċerka tagħna għedna li l-ewwel fażi tagħna hija l-fażi l-ħamra mill-Melli Ħasal Airport li hija 25 km tista' ssir la darba jkunu saru studju jibdew xogħlijiet f'5 snin. U allura nara li l-enerġija li qed joħroġ minn dan il-manifest li l-ewwel fażi li hija 11 km li tista' ssir f'3 snin naħseb li hija fattibli, u dawn mhumiex figuri li wieħed jaqbad u plucked off the sky l-Ingliżi, ma huma figuri abbażati ta' kemm wieħed juża tunnel boring machines. U qal ukoll din il-proposta hija pass pożittiv ħafna. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ il-proposta dawn l-aħħar ftit ġranet u huwa pass pożittiv ħafna nemmen li insostista 8 snin li għandna il-pajjiż għandu urġentement iwettaq sistema ta' trasport tal-massa. Il-perit Xwiereb saħaq fuq l-urġenza ta' proġett bħal dan sabiex in-nies jibdew qattaw inqas ħin biex imorru minn post tal-ieħor. Li naħseb li hija pass tajjeb għax jaqqat fejn jgħixu l-iżjed nies, fejn jaħdmu l-iżjed nies u fejn jiġu l-iżjed turisti. Huwa katalist tajjeb biex anki bħala viżjoni il-pajjiż jibda jemmen li dan jista' jsir u ħajsir il-proġett u hemm bżonn li jkun hemm dik il-belief fil-pajjiż li ħanibdlu l-folja. Naqsu l-investiment f'car use u iżjed f'trasport tal-massa li huwa immens urġenti għall-pajjiż. Konrad Xwiereb qalilna li dan il-proġett huwa l-pass il quddiem li hemm bżonn għaliex m'hemmx alternattiva oħra biex tibda ssolvi l-problema ta' traffiku. There's no other way, it's the way forward huwa l-futur għal Malta, m'hemmx alternattiva. Malta hija ġemjata tra everyday kulħadd imweħħel fil-karozza durazzjoni bil-metro kju tgħodlok 10 minutes, tgħodlok siegħa kull darba għal xi stress qed jgħalli fil-pajjiż u anki kemm hemm lack of productivity. Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jagħmel linja ta' madwar 11.5 km b'8 stazzjonijiet fejn l-investiment kapitali għal din il-fażi huwa ta' madwar 1.4 biljun euro bil-mira l-ewwel servizz jibda jopera fl-ewwel 5 snin.